Malta għandha l-inqas inċidenza ta' inċidenti fatali fuq il-post tax-xogħol fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Statistika maħruġa mill-Eurostat għall-2017 uriet li għal kull 100,000 ruħ kien hemm rata ta' 0.57 inċidenti fatali fuq il-post tax-xogħol. Wara Malta l-inqas rata ġiet irreġistrata fl-Olanda. L-ogħla inċidenza ġiet irreġistrata fir-Rumanija fejn fuq kull 100,000 ruħ kien hemm rata ta' 5.72 inċidenti fatali. Ir-rata tal-medja Ewropea hi ta' inċidenza ta' 2.25 għal kull 100,000 ruħ. Fil-jum infakkar is-sigurtà u s-saħħa fuq il-postijiet tax-xogħol, il-Eurostat irrimarka li aktar minn 2 miljun inċident wassal biex persuni ma marrux għax-xogħol għal mill-inqas 4 tiem. Dan apparti li kważi 3,000 ruħ tilfu ħajjithom f'inċidenti fuq il-post tax-xogħol f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Il-Eurostat iddefinixxi inċident fatali bħala dak l-inċident li r-riżultat tiegħu fi żmien sena persuna tmut.